L-ewwel jum tal-kampanja elettorali mhux biss ta' sinjal ċari li l-Partit Laburista se jkollu kampanja elettorali mibnija fuq il-proposti iżda wkoll viċin in-nies. Il-Prim Ministru żar is-suq tal-Birgu fejn kellu laqgħa sabiħa minn nies tal-lokal li jagħmlu parti mit-tieni distrett elettorali. Akkumpanjat minn kandidati tad-distrett li mal-pubbliku kienu jistennewh sa minn kmieni, il-Prim Ministru tkellem man-nies, ħa ritratti u kellu messaġġ ta' ottimiżmu xi jwassal. Għax pajjiżna għaddej minn żmien tajjeb u l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Tkellem ukoll mal-bejja tal-Monti li wkoll kellhom sens ta' ottimiżmu għaliex riżultat tal-bosta miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin gawda wkoll in-negozju tagħhom. Min-naħa l-oħra, l-iktar suġġetti li semmew in-nies kienu il-pensjonijiet illi żdiedu u se jerġgħu jiżdiedu. Fuq kollox spikkat l-umiltà tal-Prim Ministru li apprezza l-merħba li kienet jingħata sigħat wara illi nnieda l-kampanja tal-Partit Laburista għal elezzjoni ġenerali illi jmiss.